B'investiment ta' 45,000 euro ġie inawgurat proġett ta' kamra multisensorjali f'Dar Alka Fajnsilem. Proġett li sar mill-Fondazzjoni Arka u li ffinanzjah il-Ministeru Għal-Għawdex. L-investiment ġie inawgurat mill-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri u mill-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli. Din il-kamra se tintuża primarjament minn persuni bl-awtiżmu u anke bi kwalunkwe diżabilità oħra u permezz ta' paraspeċjali dawn jitalmu abilitajiet ġodda. Din il-multisensory room hija importanti ħafna għal Dar Arka għaliex fija ir-residenti speċjalment dawk li jbatu bl-awtiżmu ikunu jistgħu jużawha għat-terapija tagħhom. Il-Ministru Clint Camilleri irrimarka li din il-faċilità ilha eżistenti għal diversi snin, iżda issa inħass il-bżonn li tiġi aġġornata għat-teknoloġija tal-lum. Apparti minn hekk ġie spjegat li din il-kamra illum hija aktar spazjuża li tista' tintuża kemm ir-residenti ta' Dar Arka kif ukoll minn persuni oħra b'diżabilità. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet li l-Gvern se jkompli jinvesti f'infrastruttura marbuta mal-inklużjoni fil-komunità. Qalet li dan juri kemm il-qasam tal-persuni b'diżabilità jinsab fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern.